إوجينيو بورتش سوبريور عاش بين 1886 و 1967. نهار 12 تا مارسو تال 1997 مونسينيور أرشيسقوف خارج إديت باش تنبدا الكاوزا għall-beatifikazzjoni ta' Eugenio Borch, magħruf bħala ġeġe, l-ewwel Superjur Ġenerali tas-Soċjetà tat-Tagħlim Nisrani Mużew li kien ħaddiem tat-Tarzna. Eugenio Borch, jew ġeġe, kif kien iħobb isejjaħlu San George Breka, twielet l-isla nar l-24 ta' Lulju. Huwa meqjus bħala l-ġebla tax-xewka li fuqha Dun George bena l-għaqda tiegħu. Kienu l-ewwel wieħed li ħareġ u fetaħ l-ewwel dar tal-mużew barra minn Ħamrun. Kien ukoll l-ewwel wieħed fis-soċjetà tal-mużew li tabidu għal konferenzi reliġjużi lil dawk li mhumiex membri fis-soċjetà. Ta' 5 snin il-familja tiegħu marret toqgħod il-Ħamrun, l-istess kif għamel San George Breka ta' età żgħira mill-belt għan Ħamrun. F'żożitu ġeġe kien iħobb ħafna l-futbol u l-ħbieb, kien il-leader ta' sħabu li kienu jiltaqgħu f'għalqa fejn il-Knisja ta' San Gejtanu, jilagħbu, jiċċajtaw u jpejpu qishom ċummija. Wara eżami li għadda minnu mat-tieni darba daħal it-Tarzna bħala modellatur, sena li baqa' jżomma sakemm irtira 40 sena wara. Disċiplu ta' San George. Meta kellu xi 19-il sena iltaqa' għall-ewwel darba ma' Dun George, li dik il-ħabta kien għandu qed jistudja għall-qassis. Dun George talabhom sigarett waqaf jitkellem miegħu u ma' sħabu fl-għalqa. Poġġa bil-qiegħda ħdejhom fuq ġebla u qagħad ikellimhom fuq id-tbatija ta' Kristu. L-għada reġa' mar ikellimhom, jew aħjar jgħallimhom fuq Alla. U baqa jagħmel dan għal ħafna ġranet. Iżda darba jgħid ġeġe. Kif konna hemm dar fuqi u qalli nhar il-Ħadd int u jien immorru passeġġata fl-imkien, ġib biċċa ħobs u xi ħaġa x'tixrob. U hekk għamilt, niftakar kont ħadd miegħi Biblija bl-Ingliż, niftakru li kien qatt m'hawnx bil-Malti. Morna l-istazzjon, tħanna ġo għalqa u bil-qiegħda fuq blata taħt siġra kont naqra mill-Bibja u Dun George joqgħod ifissirli. U din mhux darba għamilniha, konna ndumu siegħu nofs satej u ġili anki aktar u mbagħad konna mmorru lura d-dar u jien nerġa' mmur insib lil sħabi. Anqas minn sentej wara l-ewwel laqgħa ta' Eugenio Borch ma' Dun George, Dun George sar qassis. Ġeġe beża li kien se jitlef lil dan il-ħabib kbir għax fil-fehma ta' dak iż-żmien il-qassis biex iżomm id-dinjetà tiegħu ma kienx jitħallat ma' kulħadd u jpoġġi fuq il-ġebel tal-Liqi. Iżda Dun George li x-xewqa kbira tiegħu kienet li jixbaħ lil Ġesu baqa' jiltaqa' magħhom mhux tal-li hekk tal-li fis-7 ta' Marzu tas-sena 1907 ġeġe u sħabu krew dar b'żewġ tik mamar fejn bdew jintaqgħu fiha kuljum wara x-xogħol u l-ħadd filgħodu u wara nofsinhar. Meta Dun George tala, mis-żgħażagħ li ma jridx iżjed tibjib ma kinitx faċli u b'mod speċjali għal ġeġe li ġieli pejjeb 100 sigaret f'ġurnata. Iżda ġeġe li kien jobdi lil Dun George bajnejh magħluqa mal-kliem ta' Dun George qabad il-pakket tas-sigaretti u rmieh dak il-ħin stess. Dun George għażel lil Eugenio George bħala l-ewwel Superjur Ġenerali tas-Soċjetà tal-Mużew, għażla li ġiet konfermata b'elezzjoni mis-soċji fl-1926. L-edit tal-Arċisqof jgħid li ġeġe kien l-aktar membru fidil ta' Dun George, doċli u li kien josserva r-regola, kien bniedem ta' talb u devot kbir tal-Ewkaristija. Minħabba f'hekk u kien miżmum bħala eżempju ħaj ta' kif għandu jkun membru tal-mużew. Minnaħa tiegħu Dun George kien qisu bħala disċiplu fidil u fl-assenza tiegħu ġieli wkoll faħħar il-qdusija tiegħu. Ħaddiem tat-Tarzna.
Iżda l-aktar ħaġa li tolqotna u li jista' jkollha rifless fuq is-soċjetà attwali tagħna fi żminijietna huwa l-fatt li Eugenio kien ħaddim tat-tarzna u hemmhekk wettaq ħafna mill-apostolat tiegħu fost l-istess ħaddiema. It-tarzna, is-sur Eugen, kien irrispettat ħafna u kien jaqdi tant dmiru bir-reqqa li wħud kienu jsejħulu l-qaddis. Fil-ħin ta' wara l-offsinar, ġeġe kien jirkeb il-lanċa u jmur jikol f'restorant il-Belt. Meta kien jidħol ġeġe hemmhekk, l-irġiel kienu jwissu xulxin biex iġibu ruhom sew quddiemu u ma jidawx. Ġeġe li sar jaf b'dilbiċċa xogħol ġieli dama apposta ħajjiġi jevitat dan kemm jista' jkun. Ġieli wkoll kien jitrakka f'xi ħanut żgħir tal-barklori u jikol xi ħaġa hemm. Wara li jkellem lill-barklori u n-nies tax-xatt mimlija tpinġija ma ġisimhom u magħrufin bħala injuranti kien joqgħod ifissilhom id-dutrina nisranija u jgħallimhom jitolbu r-rużarju. Bniedem bħal Eugenio Barge ma setax ma jħallix influenza kbira fost sħabu l-ħaddiema. L-ispirtu tiegħu baqa' jinħass fil-ħanut, il-ħanut tal-Apostli fejn kien jaħdem fit-tarzna għal ħafna snin wara l-irtira mix-xogħol. Il-ħaddiema temmek kienu jinħassu bil-mod kif kienu jġibu ruhom li ma kinux bħall-oħrajn. Eugenio kien ħabib ma' kulħadd, stmat ħafna mis-superjuri tiegħu u bniedem li jħobb is-skiet. Bil-ħidma biżla tiegħu Eugenio wera kif bniedem jista' jitqaddes ukoll permezz tax-xogħol. Problemi ta' saħħa u mwiet. Fl-1931 ġeġe sar jaf li kien diabetiku. Il-mewt tommu u missieru li ġrat sena qabel ħaffitlu it-tri għal din il-marda. Id-diabete bdiet sa mill-bidu id-dajjef lil-ġeġe minn saħħtu iżda minkejja dan u baqa sal-aħħar jaqdi dmiru lejn Alla, lejn il-mużew u lejn ħutu l-bnedmin. Kien jipprova ma jħallix jum jgħaddi li ma jmux jgħallem f'xi post jew ieħor. Kien konvint li bniedem bla tagħlim sot ma jistax iħobb lil-Ġesu u jgħidlu iva b'qalbu kollha. Fl-1941 taħ attakk gravi tal-marda u kulħadd ħaseb li se jmut iżda ftit wara qaddilu. Meta faqgħet it-tieni gwerra dinjija, ġeġe u oħtu evakwaw fl-imkien ma' familja f'dar bħal Balzan. Fl-1942 id-dar intlaqtet bomba, iġġarfet u qatlet lill-oħtu Ġorġina. Ftit xhur wara, ġeġe mar jgħix mas-soċi interni f'Ħażebbuġ. Fl-1962 miet Dun Ġorġ, ġeġe ddispjaċih ferm u ma staħax juri minn barra l-biki tiegħu. Qabel ma miet huwa mar iżuru kemm il-darba u darba minnhom Dun Ġorġ qallu: ġeġe, issa ħallik mill-biki. U fil-waqt li ressaq lejh, birku u qallu: fik jiena mbierek is-soċjetà kollha. Bejnu u Dun Ġorġ kien hemm rabta soda u qaddisa. Eugenio Barge miet 5 snin wara, nhar 12 ta' Marzu tas-sena 1967, fl-età ta' 81 sena. Ftit riflessjonijiet għalik. Kemm inti lest għat-taħin taqra u titlob bil-kelma ta' Alla? Kemm inti lest tiċċaħħad minn xi ħaġa biex tissoda fil-fidi? Tfittex li twassal il-kelma ta' Alla ma' kull min tiltaqa'? X'jgħidu n-nies fuqek meta tkun riesaq lejhom? Taf taċċetta d-dbatija li tiġi fuqek u taqgħada ma' dik ta' Kristu? Għalik ix-xogħol huwa mezz li bih titqaddes. Thank you.